Nazareno Nodalli, magħruf bħala Ronald, inżamm arrestat wara li tressa l-qorti Mixli b'attentat taqtil ta' żewġ tibniet wara li allegatament ta' diversi daqqiet ta' sikkina fuq il-bniet, waħda ta' 12-il sena u l-oħra ta' 15-il sena li jiġu u liet l-eks sieħba tiegħu. Ir-raġel ta' 43 sena minn Bormla ġie Mixli li bejn is-sija u l-5:15 ta' wara nofsinhar fit-triq San Tumas il-Marsa bil-ħsieb li joqtol lill-vittmi, aggredihom barma u kkaġunalhom feriti ta' natura gravi, xi ħaġa li ma seħħitx f'każ aċċidentali u indipendenti mill-volontà tiegħu. Ġie Mixli wkoll ikkaġuna ħsara fuq il-bniet u li sekwestrhom kontra l-volontà tagħhom, li żammar ma mhux liċenzjata li kellu fil-pussess tiegħu id-droga kokaina u li għamilha ta' gwardjan privat mingħajr ma kien liċenzjat. Il-qorti qed tixrih ukoll li sar riċediv fuq diversi sentenzi mogħtija mill-qorti. L-aggressjoni seħħet nhar is-Sibt meta ġew feruti żewġ tibniet fil-Marsa b'waħda minnhom issofri ġrieħ serji u l-oħra ġrieħ gravi. Huwa wieġeb mhux ħadd tal-akkużi miġjubin kontrih, għalkemm id-difiża ma għamlet l-ebda talba għal pleġġ. Ma nataw l-ebda dettalji fil-qorti lam il-persekuzzjoni laqqas mid-difiża dwar informazzjoni li għandu Net News li t-tifla ta' 12-il sena qalet 17-il daqqa ta' sikkina u li xi organi minn tagħha mhumiex jaħdmu. Il-kondizzjoni tat-tifla ta' 12-il sena għadha f'qagħda serja tant li tinsab fit-taqsima tal-kura intensiva t-tissila tal-ħajjita. L-akkużat kien pjanat li jidher qorti 2 iżda l-kawża kellha tiġi posposta wara li l-interrogazzjonijiet fil-konfront tiegħu fid-depo waqfu ħesrem meta r-raġel qal li kellu ġie f'sidru u kellu jittieħed l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Kif ġie liċenzjat mill-isptar, il-pulizija ħadet l-aħħar statement u resqitu l-qorti quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendom. Ir-raġel qed jinżamm arrestat sabiex fil-jiem li ġejjin jibdew jiġdu diversi persuni b'rabta ma' dan il-każ.